Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu Tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! U merħba! Mela ħana ngħidilkom di. Dan il-lejl ħlomt ħolma avventuruża. Tafu xi ħlomt? Ngħidilkom? Mela, ħlomt li kont qed ngħix fi żmien il-preistorja. X'kelma din hu? Preistorja. Tafu xi tfisser imma l-kelma preistorja? Tfisser żmien twil ħafna ilu. Imma ħafna ħafna qabel ma kienaw il-karozzi, qabel ma kienaw id-djar tagħna, anke qabel ma kienu jeżistu in-nanniet tan-nanniet tan-nanniet tagħna. F'dan iż-żmien ilu id-dinja kienet differenti ħafna. Kienet mimlija siġar enormi, pjanti strambi. U l-aktar importanti kienu jgħixu fiha ħlejja ġiganti u affaxxinanti. Id-dinosawri! Inti taf x'inhuma d-dinosawri? Bħal dawn ara. Il-kelma dinosawru tfisser gremxula tal-biża'. U ħanejdlek, kien hemm minnhom li vera kienu tal-biża'. Imma mhux kollha kienu tal-biża', kien hemm xi wħud li kienu vera ħelwin. Uħud kienu ġiganti enormi. Oħrajn kienu żgħar u jiġru ħafna. Inti tħobbhom id-dinosawri? Xogħdu kwieta u sabiħa fir-razzett. Zizi u Nunu qed jistrieħu taħt siġra waqt li jaqraw il-ktieb favorit tagħhom. Imma f'daqqa waħda jinstema' ħoss Trump ġej minn wara s-siġra l-kbira. Roar! Min hu dan id-dinosawru? X'qatathom lil Zizi u Nunu? Dan id-dinosawru mhu ħadd ħlief Tetu bil-kustum favorit tiegħu. Qed jipprova jbeżżagħhom, imma jidher ħelu wisq. U wara x'għandu taħt idu? Għandu ktieb kbir ħafna. Tetu qed juri lil sħabu għaliex iħobb daqshekk id-dinosawri. Jiftaħ il-ktieb u wow! L-ewwel stampa li jurihom hija waħda kbira ta' Tyrannosaurus Rex. Ejja ħanejduha flimkien. Tyrannosaurus Rex. Jipponta lejn dan id-dinosawru bis-snin kbar u jaqtow. Danu it-Tyrannosaurus Rex. Ara xi snin kbar kellu. Kien wieħed mill-aktar dinosawri tal-biża'. Il-ħbieb qed jinnutaw kemm kienu kbar id-dinosawri. Ara! Fil-ktieb sabu stampa ta' persuna ħdejn dinosawru. Dan id-dinosawru ngħidulu Stegosaurus. Stegosaurus. Uħud minnhom kienu itwal minn dar u itqal minn karozza tal-linja mimlija nies. U dawn mhux l-ikbar dinosawri tafux. Araw kemm kien kbir dan! Dawn għexu miljuni ta' snin ilu, jiġifieri ħafna żmien ilu. Kemm qed jieħu pjaċir Tetu juri l-ktieb tiegħu lil Zizi u Nunu. Issa Tetu qed jurihom dinosawru ieħor. Dan hu Sauropod. Ara kemm għandu għonqu twil! Tetu qed jispjega lil Zizi li dan id-dinosawru kien juża għonqu biex jilħaq il-weraq friski fuq net tas-siġar. Kemm interessanti din id-dinja tad-dinosawri. Id-dinosawri.
Dinosawru żgħir. Dinosawru kbir. Dinosawru bonqu twil. U dinosawru li jtir. Fesudusawru u dinosawru li jħobb il-paċi u mhux il-ġlied. Jiridek taf suftanniqa kbira iżda fuq kollox jħobb il-fsit. Jilab ma' sħabu logħba ballun, jitajjar tajra f'ġurnata riħ. Jħobb ipinġi ħafna affarijiet sbieħ. Fesudusawru u dinosawru li jħobb jistudja jew jaqra ktieb. Jħobb xi mixja tul il-kampanja jaqbes u jiġri bla ebda ħsieb. Jħobb igawdi xi sija baħar jew xi ġurnata jilab mal-ħbieb. Fesudusawru u dinosawru li jħobb il-paċi u mhux il-ġlied. Jiridek taf suftanniqa kbira iżda fuq kollox jħobb il-fsit. Jħobb jixxemmeġ ġranet kesħin, jisma' la safar jannu ħenjin, xi logħba noli sabiex jgħaddi l-ħin. Fesudusawru u dinosawru li jħobb igawdi ħafna affarijiet. Jħobb xi logħba fuq il-kompjuter, jħobb jivvinta ħafna ġajdiet. Jħobb jiskopri affarijiet ġodda iżda fuq kollox jħobb il-fsit. Wow! Kemm id-dinja interessanti din id-dinja tad-dinosawri. Minn dinosawri kbar u tal-biża bħal Tyrannosaurus Rex u Titanosaurus. Kemm jisimhom tqil. U mbagħad kien hemm oħrajn żgħar u jiġru bħal raptors. U mbagħad kien hemm id-dinosawri ta' twil ħafna bħal sauropods. U kien hemm ukoll dinosawri brix bħal tat-tiġiġ. Veru ta'. U anke dinosawri li kellhom il-qrun minn ma' moħħhom. Xi ħaġa sabiħa dwar id-dinosawri li kienu kollha differenti. Imma kull wieħed kien speċjali. Kien hemm minnhom li jgħumu, min itir u min jimxi fuq l-art. Bħalna, mhux veru. Imma kieku inti kont dinosawru, liema wieħed kont tkun? Aħsbu ftit tfal. Ara, tfaċċa wieħed hawn, dinosawru. Ħanħallikom mela. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.